Il-qorti semet dettalji dwar kif seħħet controlled delivery li waslet għal qbid ta' ammont kbir ta' droga kannabis. Dan hekk kif il-qorti tresqu 3 irġiel li b'xi mod jew ieħor allegatament kienu involuti fit-traffikar ta' 200 kilo droga li nstabet moħbija f'żewġ kunsinji ta' Dullieħ u Bettieħ. Kien il-ħamis meta l-pulizija rċevit informazzjoni li kienet waslet xi droga għand kumpanija tal-merkanzija f'Taqali lesta biex tiġi trasportata. Malli marru fuq il-post huma għamlu sejba ta' 90 kilo droga moħbija f'konsenja ta' Dullieħ li ma' konsenja kienet għadha kif ġiet moħbija f'vann minn raġel sqalli ta' 41 sena. L-isqalli kien arrestat minnu fih fuq il-post imma aktar tard il-pulizija ndunaw li kien hemm konsenja oħra simili. Din id-darba magħmula minn Bettieħ li kien se jiġi trasportat dakinhar stess. Min investigazzjonijiet li jagħmlu fuq il-post, l-investigaturi stabilixxew li filgħodu kien mar raġel iħallas biex id-Dullieħ ikun trasportat. Kien hawnhekk fejn il-pulizija kisbet il-permessi mill-qorti biex tkun tista' tibgħat dan id-Dullieħ fid-destinazzjoni oriġinali taħt dik li tissejjaħ controlled delivery. Malli d-Dullieħ wasal f'garax f'Ħalluqa ġew arrestati hemmhekk żewġ tirġiel oħra, sqalli ieħor ta' 30 sena u Malti ta' 28 sena. Ir-riżulta li fid-Dullieħ kien hemm 110 kilogrammi oħra ta' droga biex bekk is-sejba kienet laħħaq total ta' 200 kilo. It-tlet irġiel, dak li jabba l-Bettieħ fil-vann u dawk li kienu qegħdin jistennew il-kunsinja tad-Dullieħ tresqu kollha l-qorti quddiem il-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras. It-tlet irġiel, Francesco Pisano ta' 41 sena minn Sqallija, Denis Aġus ta' 28 sena minn San Ġwan u Antonio Rametta ta' 30 sena minn Sqallija tresqu separatament minħabba natura tal-każ iżda fost l-akkużi hemm akkużi ta' possess ta' droga, traffikar, assoċjazzjoni u kompliċità. Il-Malti kien akkużat ukoll li kellu arma tan-nar mingħajr liċenzja. L-isqallin Francesco Pisano u Antonio Rametta kellhom bżonn interpretu peress li la jifhmu bil-Malti u lanqas bl-Ingliż. It-tlet irġiel kollha wieġbu mhux ħatja tal-akkużi kontrihom iżda se jkunu qegħdin jibqgħu jinżammu arrestati wara li l-ebda minnhom ma talab għal ħelsien mill-arrest. Sa dan it-tant, il-qorti ordnat ukoll li jiġu friżati l-assi ta' tliet irġiel għajr somma biex ikunu jistgħu jgħixu. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Anthony Sherry u Frank Anthony Tabone. It-tlet irġiel kellhom avukati difensuri differenti.